Ġesu ġililna iżur u jgħid dan il-klim tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Tibżaw xwajin, il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekku għażis semmija llum bil-għajnuna tagħna nispiċċaw il-katekeżi tagħna li konna qegħdin nagħmlu fiż-żewġ programmi li għaddew dwar dik ix-xena sabiħa minn Mattew kapitlu 15 versi 25 sa 28 dwar dik il-mara forte, il-mara Kananea li bil-fiduċja kbira tagħha meta tara lil binta hekk imxajtna mweġġa tersa għandan Ġesu li forsi tant kienet semet bleġubijiet li kien qed jagħmel. Ekku Ġesu fil-fatt kien jaf se jiġri. Fuq din is-silta ħadna 3 programmi għax kien hemm verament ħafna x'titgħallem mhux veru. Però qabel ma nkompli u naraw x'se tkompli tallimna din il-mara Kananea nixtieq ngħid xi żewġ affarijiet li nħoss li huma importanti ħalli nifhmu dak li se ngħid illum. L-ewwel nett eżis semmija fil-ħajja nisranija tagħna huwa importanti li jkollna eruq sodi. Għaliex? Għaliex il-ħajja nisranija hija bħal siġra u iktar ma siġra jkollha eruq sodi hija tista' tikber iktar fil-għoli u hija tista' anki tirreżisti meta jinqala ir-riħ jew meta tkun ħafna sħana. Iktar ma jkollha eruq sodi tista' tilħaq l-ilma u allura għandha iktar reżistenza qawwija. U ż-żewġ eruq fundamentali ta' din is-siġra biex ingħidlek tal-ħajja Kristjana, tal-ħajja nisranija, naturalment anki tal-ħajja tagħna bħala konsagrati. L-ewwel eruq hija il-fidi, rajnija l-fidi kbira f'din il-mara Kananea. Il-fidi hi bħalma qed nipprova nfehmkom mhijiex tant sentiment ta' xi ħaġa li tħossek tferfir ġo fija, xi ħaġa hekk li jiena nħoss lil Ġesu Kristu, imma hija il-fidi jiġifieri dak id-dialogu ma' Alla, dialogu ma' Alla preżenti fl-istorja ta' kull wieħed u waħda minna. Alla huwa preżenti fl-istorja u allura jiena hemm bżonn li nitgħallem inwieġbu lil dan Alla li qiegħed preżenti fl-istorja tiegħi. Issa jiena nista' nwieġbu jew billi ngħid iva, jew billi ngħid le. Issa ngħid le mhux tant billi ngħid le bil-fom, għax forsi bil-fom ma ngħidix, imma ngħid le billi intajjar kollu xuf xi dwejjaq kif ġbajt, kif iddejjaqt f'dil ħajja. Ekku, dak tkun qed twieġeb le għal fatt li Alla qiegħed jagħtini. Għalhekk qedtilkom li huwa importanti li nitgħallmu nikkonvertu kuljum għaliex il-ħajja nisranija eżis semmija hija ġlieda, hija kumbattiment kostanti. U dan mhux faċli għaliex? Għaliex il-ġrajiet mhux dejjem jogħġbuna. Il-ġrajiet li jiġrunna, l-ġrajiet fejn Alla juri ruħu, mhumiex ġrajiet li dejjem jogħġbuna, anzi, ħafna drabi ma jogħġbuna xejn. Huma ġrajiet li jmorru kontra dak li jiena ppjanajt, kontra dak li jiena naħseb li huwa tajjeb. U għalhekk mhux faċli twieġeb għal dan Alla, għal mod kif jirrappreżenta ruħu fl-istorja. Xi minn daqqiet jirrappreżenta ruħu permezz ta' żewġi, marti jew uliedi, bil-karattru tajjeb jew inqas tajjeb tagħhom. Xi minn daqqiet jippreżenta ruħu permezz ta' dawk li huma fuqi fil-post tax-xogħol.
kull fejn inkun, ekku weħe, bil-kuffaġni tagħhom. Xi minn daqiet jippreżenta ruħu sempliċement permezz tal-fatti, marda, telefonata, mewt, disgrazzja. Allura jien x'irrid nagħmel? Irrid nitgħallem dejjem inwieġeb. U billi aħna ħafna drabi ma nifhmuhomx l-affarijiet li qed jiġrulna, x'irrid nagħmel qedtilkom? Irrid nagħmel bħal Marija. X'kienet tagħmel omna Marija meta ġrawla il-ġrajiet li hija ma fehmitx? Ja kienet iżommhom f'qalba. Mhux tipprova tifhimhom, le kienet iżommhom f'qalba. Għaliex? Għax hija kienet taf li għad tasal ġurnata li hija se tifhimhom. Għax kienet taf li dawk għandhom ħafna sens. Pereżempju, morru ġewwa l-Eġittu. Dik fiha ħafna sens. Ma femmitx għaliex dak il-ħin, imma kienet taf li għandha xi sens u li xi darba dak is-sens hija se tifhmu jekk mhux hawnhekk in-naħa l-oħra fil-ġenna. Allura kienet iżżomm kollox f'qalba. Għalhekk meta jiġru l-ġrajiet li inti ma tifhimx, int li qed tismani fejn naf jien, tmut oħtok jew ħuk, in-neputija ta' 7 snin ġratilha disgrazzja u kellhom jaqtawla idejha, ma tifhimiex, imma żomma f'qalbek, tibżax, għandha sens dik il-ġrajja. Għax Alla mhuwiex kattiv, mhuwiex mostru bħalma l-ħin kollu jgħidilna x-xitan. Alla jaf x'qiegħed jagħmel, żomma f'qalbek. Bħal Marija tibżax għada pitada tiskopri li kieku ma kienitx għal dik il-ġrajja, kieku dik it-tifla qatt ma kienet se tiltaqa' ma' Ġesu Kristu u qatt ma kienet se dduq il-ġenna. Allura għandha sens. Mela, l-ewwel erq eżis semmija hija il-fidi. It-tieni erq x'inhu? Importanti wkoll. Hija l-umiltà. U l-ewwel pass fl-umiltà tafu xi jfisser? Ifisser tieħu paċenzja bik innifsek u bid-difetti tiegħek. L-ewwel pass fl-umiltà huwa dan. Min lanqas għandu dan l-umiltà għadu lanqas biss ċamma. Iva, tieħu paċenzja bik innifsek u bid-difetti tiegħek. Ma toqgħodx tirrabja miegħek innifsek. Ejda, it's nice to be me. Anki hekk kif jiena. Mhux kif suppost inkun, jew kif iriduni l-oħrajn, imma hekk kif jiena. Tieħu paċenzja bik innifsek. Għax imbagħad jekk inti tieħu paċenzja bik innifsek isimgħuha. Allura iktar għandek ċans tieħu paċenzja bl-oħrajn, ovvjament. Hija ħasra aħna ngħaddu ħajjitna kollha nippretendu mingħand l-oħrajn, nippretendu. Dejjem irridu mingħand l-oħrajn, mhux minni. Hija ħasra li nippretendu mingħand l-oħrajn ħafna drabi affarijiet li lanqas aħna maħna kapaċi nagħmluhom, imma minn l-oħrajn irriduhom. L-oħrajn iridu jkunu puntwali. Ekku, nippretendi mingħand l-oħrajn. Nixtieq pereżempju jagħmlu dak li nixtieq jien. Ma jkaxkrux fil-knisja meta jitolbu. Għaliex ma jkantawx. L-oħrajn hemm bżonn li jnatfu aktar. L-oħrajn għandhom jaġixxu aħjar. Tafu minn fejn ġej dan li tippretendi? Ġej għax inti ma tkunx qed taċċetta lilek innifsek. Allura ssir ibsa mal-oħrajn. Iva tonqos int li qed tismani meta ma tkunx qed taċċetta lilek innifsek. Għax żgur issir ibsa mal-oħrajn. Meta inti tkun ibes miegħek innifsek, dan li jiġri. Kattiv miegħek innifsek, mela lesti ruħek se ssir kattiva mal-oħrajn. Ftit ilu ta' kont qed naqra li fl-infern hemm kull tip ta' virtù, kull tip fl-infern ta' dan. Barra l-umiltà hemm is-safa, l-altruiżmu, hemm il-ġenerożità, hemm id-disponabilità, hemm il-ġustizzja, it-temperanza.
kull tip ta' virtu, ġifieri dawn in-nies li qegħdin fl-infern qabel kienu kellhom xi virtu, però ma ssibx l-umiltà. Jiġifieri jekk inti f'ħajtek teżerċita kull virtu li semmejna, imma ma jkollokx l-umiltà, qisek m'għandek xejn. U fil-ġenna hemm kull tip ta' vizzju tista' timmaġina, però m'hemmx is-supervja. Jiġifieri fil-ġenna se ssib nies li kienu sesswali, ħassib nies li rrabjaw, nies li gergru, kull tip ta' vizzju, nies li kienu jixorbu, imma mhux se ssib is-supervja. Min hu superv le, m'għandux ċans isib ruħu l-ġenna. Tajjeb li nifhmu hawn eżis semmija nagħmel parentesi żgħira li int min int għamilt x'għamilt għandek dejjem iċ-ċans li ddur lejh u takkwista minn għandu qdusija li iva twaslek ħdejh fil-ġenna. Min hu superv però dan ma jirnexxielu jagħmlu qatt. Trid teżerċita l-umiltà u mhux is-supervja. Intom tafu x'inhi l-qdusija? Il-qdusija mhijiex li inti qatt ma dnibt ta', imma hija bħal siġra li tola ħafna. Għaliex? Għax tuża d-demel ta' dnubiet li intu jien wettaqna. Ekku, il-għarfien ta' dnubiet tagħna nistgħu nużawhom bħala demel sabiex din is-siġra ta' qdusija tagħna tikber. Għax kos meta inti tibda tirrifletti u tara fil-ħnina kbira li dan Alla mimli mħabba wera lejk u lejja nismi dimba, inti bil-fors tinġibet iktar lejh u tibda tiddakkar mill-qdusija tiegħu. Mela l-eruq tal-ħajja Kristjana eżis semmija huma tnejn edna, il-fidi, dik il-kapaċità ġifieri li tiddialoga ma' Alla fl-istorja tiegħek, bħalma iddialogat il-mara Kananea ma' Kristu dwar binta imxajtna. Intu wkoll jeħtieġ ikollok dik il-kapaċità tal-mara Kananea u bħala tiddialoga ma' Alla persważa li se jisimgħak. Imbagħad għandna l-umiltà, ekku din il-paċenzja, dan is-sabar miegħek innifsek u mal-oħrajn. Imma hemm problema. U x'inhi din il-problema? Il-problema hija li aħna faċilment nistgħu inradbu il-ħajja tagħna. Alla għandu proġett enormi. Alla jrid ikabbar din is-siġra. Imma dan ma jistax jagħmlu mingħajrna. U għalhekk aħna nistgħu għaliex aħna liberi ngħidu le. Għandna din il-possibilità enormi li hija tremenda wkoll din ir-responsabilità. Aħna nistgħu nagħmlu mill-ħajja tagħna xi ħaġa ta' rutina, xi ħaġa li ma tissodisfanix u allura inħossu l-bżonn li nidimbu, li niggratifikaw lilna nfusna. U allura bil-mod il-ħajja tagħna issir niżla dejjem bl-inklinazzjoni iktar profonda. Mbagħad taf x'jiġrilek inti? Forsi xi wħud minnkom ġa għaddejtu minna, bil-mod tinduna li ma taf x'inhu jiġrilek. Dejjem tmur għall-ar u t-talb idejqek u l-quddiesa ma tridx taf biha, ta' madwarek idejquk, id-dar iddejqek, il-familja ddejqek, kollox jibda jdejqek. Allura tibda nieżla mingħajr ma tafx qed jiġrilek, dejjem sejra għall-ar. Eżis semmija, jista' xi ħadd jeħlisna minn din is-sitwazzjoni? Hemm soluzzjoni allura għall problemi tiegħi u tiegħek? Hemm jew m'hemmx soluzzjoni? Hemm soluzzjoni. X'inhija din is-soluzzjoni? Hija Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa l-waħdini li lili kapaċi jeħlisni kif ħeles lil bint il-mara Kananea. Jeħlisni minn dan il-jasar trement. Huwa kapaċi jeħlisni mid-gergir
huwa kapaċi jeħlisni minn dal-fattekku li jiena ma neħux paċenzja mija jinnifsi. Huwa possibbli iva, huwa possibbli għax Ġesu Kristu jeżisti semmija. U għalhekk li l-Knisja Ewlenija dejjem kienet tpinġilna l-Ġesu Kristu bħala il-Kirjos, jiġifieri bħala il-mulej, bħala il-waħdini li kapaċi jagħti d-dawl lill-lomja, saħħa lill-mifluġin, ħajja lill-mejtin. Ġesu Kristu qatt ma jidher fil-Vanġeli bħalma xi drabi jiġi ppreżentat lilna, bħala moralista, bħala dak li ġie jgħidilna x'għandna nagħmlu. Ġesu Kristu jekk tmorru taqraw l-Atti tal-Apostli fejn għandna l-predikazzjoni kollha tal-Apostli, qatt ma ssibu l-Ġesu Kristu jiġi ppreżentat lilna bħala leġislatur, jiġifieri għamlu hekk, tagħmlux hekk. Mhux kulħadd jaf x'għandu jagħmel, hemm għalfejn jiġu jgħiduli x'għandi nagħmel jien. Ma nafx li jiena m'għandix nirrabja, ma nafx li jiena m'għandix ingerger, ma nafx li jiena għandi naħfer, ma nafx. Hemm għalfejn jgħiduli lili. Jien għandi l-liġi naturali miktuba f'qalbi. Ġesu Kristu semmija ma ġiex biex jagħmel il-liġi iktar perfetta. Ġesu Kristu ma ġiex sabiex joqgħod jgħidli ara jekk toqgħod kwieta tmur il-ġenna, imma jekk toqgħod imqarba tmur l-infern. Dawn l-affarijiet kienu jafuhom fi żmien Ġesu u nafuhom aħna. Ma kienx hemm għalfejn jiġi Ġesu Kristu. Din hija skema insuffiċjenti ħafna tal-Kristjaneżmu. Le, Ġesu Kristu ġie sabiex ifejjaq. Ġesu Kristu ġie sabiex jeħles. Ġesu Kristu ġie sabiex isalva. Is-Salvatur ġie sabiex isalva. Tafu x'jiġifieri s-salva hu. Tkun qed tereq jiġi xi ħadd biex jeħilsek minn hemmhekk. Tkun ħadd tajrek karozza u xi ħadd jimbuttak u ma tajrekx. Ikun se jaqa' dan is-saqaf hekk li qiegħda hawnhekk ta' Radio Marija u jiġi xi ħadd bġirja jaqbadni u joħroġni minn din il-kamra. Ekku, Ġesu Kristu huwa dak li jeħles, dak li jsalva, dak li jillibera. Infatti huwa importanti li intom tħarsu lejn Ġesu Kristu f'dan id-dawl semmija. Għaliex huwa importanti? Huwa importanti għax taraf x'inhuwa il-Kristjaneżmu, li hemm soluzzjoni għal marda kbira kemm hija kbira. Hemm triq minn fejn toħroġ. X'inhi il-problema li fiha inti tinsab. Dini l-ħaġa li skopriet din il-mara Kananija. Iva din il-mara skopriet din il-ħaġa. U għalhekk kompli tinsisti sakemm fl-aħħar Ġesu Kristu iċedi. Ġesu Kristu dejjem iċedi. Ġesu Kristu huwa tip simpatiku, dejjem iċedi. Mhux tip li tinsisti miegħu, fl-aħħar dejjem iċedi. U inti tkompli tinsisti miegħu. Ekkejjew issa permezz ta' din is-silta mużikali verament ħelwa. Induru lejn dan li mgħallem tagħna u ngħidulu iva, int verament tip simpatiku. Irrid inċedi, inċedi. Inkantaw flimkien. Father, I place into your hands the things that I can't do. Nisimgħu.
Eżis semmija, ejja binkomplu naraw minni u x'se tkompli tallimna l-mara Kananea. Min hija il-mara Kananea? Fil-mara Kananea hemm 4 affarijiet li jolqtuk. L-ewwel net hija mara li batiet. It-tieni hija mara li jitbatija ġalita tkun ħaġa waħda ma' binta, immedeżimat li l-anfisa ma' binta. It-telet ħaġa hija mara li ma tqatax qalba. Hija ħaġa li timpressjonak u veru ma' Doffi, tkompli tinsisti. Ir-raba hija mara fuq kollox żgura minn Ġesu. Hija żgura minn Ġesu. Dawn huma l-4 punti li nixtieq inkellimkom fuqhom. L-ewwel net edna hija mara li batiet u għax batiet saret umli, saret fqira. Għax it-batija tafux għandha skop mediċinali qawwi. It-batija jekk inti taraf teħodha tista' tagħmlek ħafna umli. Din il-mara għax batiet saret umli, saret fqira u rebħet is-suspetti u s-supervja tal-poplu minn fejn ġejja. Kif jgħidilna l-Vanġelu ta' San Mattew, din il-mara kienet ġejja minn Tir u Sidon. Tir u Sidon fl-iskrittura huma simbolu tal-belt mingħajr Alla. Hija simbolu tas-supervja. Interessanti ħafna kif il-Vanġelu ta' San Mattew u San Marku u anki l-Knisja Ewlenija ħasset il-ħtieġa li tinqeda b'din il-mara fil-katekezi tagħha. Għaliex jużaw din il-mara Kananija? Għaliex ma jsemmux pereżempju mara Ludija? U interessanti ħafna, isemmu din il-mara barranija, mara li ġejja mis-supervja, mara li ġejja propju pal meta ngħidu xi ħadd jiġi mir-Russja. Mela dak komunist ngħidu aħna, orajt biex niftehmu, speċjalment qabel u ġvera konna ngħidu komunist, mela dak ħażin, tiftakru? Ekku, l-istess f'dal-każ. Mara li ġejja minn Tir u Sidon, iġifieri mara li ġejja propju ekku mis-supervja. Imma din il-mara għaliex batiet hija elbet is-supervja, elbet is-suspetti. U dan huwa importanti għalina nirrepeti. Għaliex aħna il-ħin kollu naħarbu mis-salib u għax il-ħin kollu naħarbu mis-salib aħna nibqaw infantili, nibqaw superfiċjali, nibqaw banali ħafna. Dan ngħidu għalikom eżis semmija u ngħidu għalija. Bħalma ħafna minna naħarbu mit-batija, naħarbu il-ħin kollu mis-salib u nibqaw superfiċjali, banali u nitħawdu fuq ħmerija letteralment. Kultant inqajmu rawwixta aħna fuq xejn, għax il-purtira mxengla, għax il-qasrija nsejt is-saqqijieli, plejtu sħieħ. Għaliex nibqaw banali? Għaliex nibqaw infantili daqshekk aħna? Nibqaw superfiċjali propju għal din ir-raġuni, għaliex aħna ma nidħlux fis-salib, ma nitilgħux fuq is-salib tagħna, dejjem irridu naħarbu mid-batija, dejjem irridu naħarbu mill-istorja hekk kif inhi, irridu dejjem storja mod ieħor. Hija ma kellux imut daqshekk żgħir, irridu l-istorja mod ieħor. Saħti m'għandix tkun hekk, żewġi marti lanqas m'għandhom ikunu hekk, it-tentazzjonijiet tiegħi m'għandhomx ikunu hekk. Dejjem irrid niddeċiedi jiena. Jimpressjonani ħafna dan il-fatt ta' meta Ġesu Kristu kien imsalla paraw xiġri. Dawk li kienu għaddejjin bdew jajruh iċaqilqu rashom u jgħidu int li tħodd it-tempju fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek innifsek jekk inti li ben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Ekk ukoll il-qassisin il-kbar dew jiddieħqu bih mal-kittiba u x-xjuħ u jgħidu salvu oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva dan u s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih u jafda falla ħajħilsu issa jekk iħobbu. Ekku, laqatni dan il-fatt li dewwa ta' Ġesu kollha bdew jgħidulu ħaġa waħda biex jinżel minn fuq is-salib. Dawk li ma kinux jaħmluh bdew jgħidulu inżel minn fuq is-salib. Għalhekk laqatna ħafna u l-mulej lilek u lili qed jgħidilna tatux każ x'jgħidu li dewwa, għati każ x'ngħidlek jien. Jien mhux sa ngħidlek inżel, jien sa ngħidlek itla fuq is-salib,
Itla uħti hija fuq is-salib għax hemmhekk kemm il-ferħ. Din hija ġennata tafux. Imma d-dinja, imma għal min ġarrab jaf li hemmhekk fis-salib hemm il-ferħ. Meta inti titla fuq is-salib m'intix se titkisser, meta inti taċċetta dik ir-realtà tiegħek hekk kif inhi, inti m'intix se titkisser. Dan huwa s-sigriet tan-nisrani. Ejjew għandi intom li tinsabu mtaqlin u jiena nserraħkom. X'jiġifieri imma titla fuq is-salib? Jiġifieri ma tirreżistix għall-ħażin, ma tirreżistix għall-ħażin li tipprovdilek l-istorja, li jipprovdulek l-oħrajn, ma tirreżistix għall-affarijiet hekk kif jiġru jiġifieri. Ma nafx hekk hux qed tifhmuni eżis semmija, imma jeħtieġ titgħallem ma tiqafx għall-ħażin li l-istorja tipprovdilek. Anke affarijiet żgħar ta' tlift karozza u kont maġla, dak huwa ħażin imma inti ssapportih. Tabdek u ġeħta ras meta propju ma tridx taqbdek u ġeħta ras għax għandek ġurnata mimlija, aċċetta. Tispiċċalek il-vuċi, meta inti qed tagħlem tirreżistix toqgħodx tirrabja ma' dan il-fatt. Tirreżistix għal ħażin li jiġrilek, afda falla. Ħares il-fuq għax taraf li Alla huwa l-ewwel kawża ta' kollox. Eżis semmija, dan huwa erf enormi, taraf li Alla u l-ewwel kawża ta' kollox, li Alla dejjem qiegħed wara saħansitra id-dnub tal-oħrajn, li Alla kapaċi jibdel id-dnub favurek. Xi tridu iktar ma' Doffi, xi rridu iktar. Nispiċċa b'istorja ħelwa, żgħira imma tant sabiħa, tant serja ta' wieħed li jemmen li kollox jiġri permezz ta' Alla. Dan kien hemm patri marit f'qiegħ ta' sodda. U patri ieħor maru ġablu ftit għasel, ġabulu ġewwa platt u sakemm qatt inaddaflu ftit il-kamra, ħalla dan il-platt hemmhekk, imbagħad qallu ħaħi jixrob. Bisbal minflok ma qabad il-platt li fih kien hemm l-għasel, qabad il-platt li fih kien hemm iż-żejt, għax kienu jagħmlu żejda u kienu jagħmlu ftila ħalli jaħarquha quddiem l-ikona tal-Madonna. Ieħor kif induna li taħ iż-żejt u mhux l-għażel qallu ħi għax metlix, mis-sekett li hu li ħadd żbal. Isimgħu it-tweġiba mimlija erf. Qallu jiena metlek x'ax kieku Alla ried li jiena nixrob l-għasel, kieku Alla ma kienx iħallik tiżbalja. Sinjal li Alla riedni nixrob iż-żejt. U dan huwa erf li mhux kulħadd jifhmu, li taraf li Alla huwa l-ewwel kawża ta' kollox, li Alla qiegħed wara kollox. Forsi tistaqsi għaliex dik id-disgrazzja fil-familja tiegħi. Għaliex ommi kellha tmut meta jiena kelli sentejn u jiena trabbejt f'istitut. Ma nafx, ma nispjegahiex jiena, però naf li Alla huwa l-ewwel kawża ta' kollox, li Alla qiegħed warajha dik il-problema, dik id-disgrazzja, u l-uniku li jaqra l-futur. Nawguralkom li dan tarfuh eżis semmija għax dan huwa erf kbir. Nitolbuh il-mulej, itina l-erf qaddis tiegħu u anki l-erf li użat il-mara Kananea. Għax min jernexxielu jiskopri dan jidħol il-ġenna minn issa. Għaliex? Għax jgħix bħal tifel żgħir, tranquill, mixħud f'dirajn Kristu li mhux talli jimlik bil-ferħ, imma jimburġak. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb dan il-mulej. Ekkun sellem lilek li llum kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin.